Skont statistika tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat pajjiżna għandu l-inqas rata ta' divorzju fost l-Istati membri. Din l-istatistika l-2018 uriet li r-rata ta' divorzji f'Malta kienet ta' 0.7 fuq kull 1000 ruħ. Dan ifisser li Malta kellha l-inqas rata flimkien mal-Irlanda. Iż-żewġ pajjiżi Baltiċi, jiġifieri l-Litwanja u l-Latvja, kienu l-aktar żewġ pajjiżi li kellhom rata ta' divorzju għoli bi 3.1 fuq kull 1000 ruħ. Pajjiżi oħra li rreġistraw rati għoljin ta' divorzju kienu dawk Skandinavi, id-Danimarka u l-Iżvezja. Il-medja Ewropea tar-rata ta' divorzju kienet ta' 2 fuq kull 1000 ruħ. Jirriżulta wkoll ir-rata ta' divorzju f'pajjiżna naqset ftit bejn l-2015 u l-2018, hekk kif 5 snin ilu r-rata kienet 0.8 fuq kull 1000 ruħ. Liġi ta' divorzju f'pajjiżna daħlet wara referendum li kien sar fl-2011. Dakinhar il-maġġoranza tal-poplu votat favur id-dħul ta' divorzju u mbagħad kien il-Parlament li leġisla favur il-liġi ta' divorzju. Il-liġi kienet għaddiet minkejja li l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien, Lorenz Gonzi, kien mar kontra r-rieda tal-maġġoranza tal-poplu u fil-Parlament ivvota kontra l-liġi kif approvata f'referendum.